Dawn l-erba' tfal kienu fost mijiet ta' persuni li l-għada ta' Santa Maria komple u jiċċelebraw, għalkemm din id-darba mhux f'xi Marġ Prius fil-Pjazza tar-Raħal iżda fuq xtajta proprju għax-xalata. L-għada li seba' parroċċi minn madwar Malta Għawdex iċċelebraw il-festa ta' Santa Maria, diversi dilettanti tal-festa proprju wara ġimgħa ta' Briu Xalar u sfinġew proprju hawnhekk ġew għall-bajja tal-armir firmelliħa għax-xalata tradizzjonali ta' kull sena. Fost mostini mqabbin u rendini tqajna ma' grupp akkanit minn ħalaġa. Hemm din il-ġurnata tax-xalata ma jitlifa l-ebda raġuni, anke jekk xi ftit jew wis m'għadix li kienet. Dejn hija tradizzjoni antika tal-armir qed sarġajna qegħdin nerġgħu nippruvaw nibdew niġu qabel biex ma tinqatax u tkompli mal ta' qabel kif taqbad tradizzjoni. U kemm ilek tiġi? U naħseb inna niġu mal 50 sena ġifieri. Niftakar x-xalata meta kont żgħira, dejjem niġu ħafna nies, dejjem kienet tkun suċċess, kulħadd jiġi hawn bil-private. Tkellimna mal-istoriku Mario Coleiro dwar minn fejn oriġina l-ħsieb tax-xalata. Ix-xalata tal-festa prattikament kienet parti mill-festa u bħalma daħlu affarijiet oħrajn fil-festa, integrat ruħha fil-festa bħala parti mill-ċelebrazzjoni tal-festa. Eżattament ma nistgħux ngħidu meta bdiet u fejn bdiet. Fl-armir ma rajniex il-cargates il-bnadar u l-kant widdaq li forsi konna naraw sa ftit snin ilu. Saħansitra kien hemm min qalilna lilhom sħabhom saru jaslu xi ġurnata frazzett għal kumdita ta' xi pur u ħadd isajjar. Illum il-ġurnata x-xalata m'għadix daqshekk importanti għax dak li jkun bejn imħabba xogħol, ġurnata li jippreferi jħodha biex isir ferja u jmur holiday aħjar. Però rridu nżommu f'moħħna li fil-passat il-vaganza tal-ħaddiem kienet tkun il-ġimgħa tal-festa. Iżda qatt ma tista' tiġġeneralizza, tant li kien hemm min tawwal btala biex ix-xalata jgawdija wkoll. Qegħdin ix-xalata aħna mill-imqabba għamilna the nicest firework li tista' tara ġo Malta. Oh, ma stax oħrana ġew morru lejl Awstralja. Qed gost fil-festa? Aha. U x'intagħmel illum wara l-festa l-għadda tal-festa x'xalata? Ġejna l-baħar. Ġejna ngawdu x-xalata għax kellna festa tal-ġen. Allum niġu hawnhekk mal-familja, nirringrazzja l-mara tiegħi ta' dawn ħemistax il-ġurnata nieqes minni era li x'inkunu qegħdin. Flaqwa ġimgħatej tal-festa. Intant dawk li għax-xalata għażlu l-għadira għaltequhom esperjenza mhux tas-soltu. Helikopteru dingi tal-armata setew ħasbuhom xi ftit dwar x'kienet jiġri sakemm fuq id-dingi raw lil Sigmund Mifsud, il-maestro tal-orkestra li x'intela fuq il-bajja beda jmexxi kunċert żej li ħażda bidluha f'ħin ta' divertiment. Dan f'reklam għall-orkestra bl-organizzaturi jafu li xalata mhux l-għadira fis-sajf tiġbed l-eluf u ma setax kien hemm reklam aqwa milli għatuhom Tomażera ta' dak li se jiġri fit-28 ta' Settembru. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One. Permezz ta' OnePlay.